Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qed ikun negattiv ukoll dwar l-inizjattiva tal-gvern maħsuba biex tinċentiva qotjiet fl-Istrina u l-Malta Community Chest Fund. L-iskema mħabbra mill-Ministru l-Istrina nhar l-Erbgħa filgħodu tinċentiva kumpaniji biex jagħtu donazzjoni sostanzjali. Dan billi għal donazzjoni ta' aktar minn 2000 euro jiffrankaw it-taxxa fuq nofs l-ammont li jkun ingħata lil dan il-fond. Iżda Jason Azzopardi din hija skema li timbarazza lill-President u tiddiskrimina. Azzopardi kiteb dan fuq Twitter b'ton negattiv għall-aħħar fis-sigħat wara li tħabbret din il-miżura. Għal Azzopardi din hija xi ħaġa li se toħloq problema bejn l-għaqdiet mhux governattivi. Għaqdiet li numru sostanzjali minnhom igawdu mill-flus li jingħataw fl-Istrina stess. Fil-fatt permezz tal-Istrina ta' din is-sena se jkunu mejjuna għaqdiet volontari li ppreżentaw proġett u li jkun jaqa' taħt waħda mid-diversi kriterji stabbiliti. Intant waqt it-tnedija ta' din l-inċentiva fiskali, il-President tar-Repubblika Mir Luis Kolero Preka sostniet kif bir-rata tal-kanċer dejjem tiżdied l-għajnuna lil għaqdiet bħal Malta Community Chest Fund hija kruċjali.